5 miljun euro, daqshekk u l-ammont ta' fondi addizzjonali li se jibbenefikaw minnu l-Kunsilli Lokali f'Malta u Għawdex permezz ta' skemi mid-diviżjoni għall-Gvern Lokali. Dawn il-fondi se jinqasmu fi skemi differenti li jipromovu l-kultura, l-infrastruttura u l-manutenzjoni fost oħrajn. Kurra stannewhom għax jgħinna u jissupplementaw ħafna l-allokazzjoni tagħna, l-fondi tagħna biex ikunu nistgħu norganizzaw attivitajiet kulturali ta' livell li fil-każ tagħna nużawhom mal-famuża ġenna ta' ġonna. Però anke wkoll għal xogħlijiet infrastrutturali li huma tant bżonn jużew ukoll. Dawn huma skemi importanti għalina l-Kunsilli Lokali għax huma ta' sosten finanzjarju. Ovvjament aħna bħala Kunsill napplikaw noqogħdu attenti li kif joħorġu s-sejħi napplikaw biex inkomplu nsaħħu l-aspett infrastrutturali però wkoll l-aspett edukattiv u l-aspett soċjali. Dawn l-iskemi naħseb li huma importanti ħafna kun qegħdin nistennewhom minn sena l-oħra. Huma skemi li jinvolvu kulturali, ġri karneval, għandek il-miliet. Ħares il-qoddim bħalma jħarsu l-qoddim anke l-Kunsilli Lokali kollha li jibbenefikaw minn dawn l-iskem biex inkomplu noħolqu aktar inizjattivi u aktar proġetti għal ġid ta' residenti tagħna. L-iskemi relatati mal-kultura u mal dawk l-attivitajiet kulturali u l-attivitajiet tal-miliet għal din is-sena, jinkludu wkoll l-attivitajiet tal-karnival għas-sena d-dieħla. L-iskemi jaħsbu wkoll għal komunitajiet aktar b'saħħithom, il-Fond ta' Manutenzjoni u Sosten ta' Proġetti Infrastrutturali li twettqu mill-Gvern Ċentrali u l-inizjattiva finanzjarja għal lokalitajiet aktar notfa. Is-Segretarju Parlamentari għall Gvern Lokali, Alison Zerafa Ċivelli, qalet li l-investiment fil-lokalitajiet se jibqa' jissaħħaħ għaliex in-nies huma dejjem fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Gvern u l-operat tal-Kunsilli Lokali. Dan il-fond addizzjonali lill-Kunsilli Lokali se jitla għal madwar 5 miljun euro sabiex aktar proġetti ikomplu jagħmlu l-lokalitajiet tagħna isbaħu aħjar. Aktar familji Maltin u Għawċin ikomplu igawdu minn inizjattivi u idejat li joħorġu mill-Kunsill Lokali għaliex ikunu semgħu lin-nies l-żgħar u l-kbar. F'rendikont dettaljat tal-attivitajiet u l-inizjattivi li saru s-sena l-oħra, is-Segretarju Parlamentari Zerafa Ċivelli qalet li s-sena li għaddiet saru 61 attività madwar Malta u Għawdex marbuta mal-kultura, flimkien ma' 50 attività tal-karnival, 53 inizjattiva ambjentali fil-Jum Dinja t-Tindif, 45 proġett kapitali u 9 oħra ta' manutenzjoni u sosten ta' proġetti kapitali.